Jonathan De Giorgio ta' 35 sena ingħata l-ħelsien mill-arrest wara li tressaq il-qorti akkużat b'attentat ta' ser mill-binja tal-kimika fl-Università ta' Malta. Il-każ ġara fil-25 ta' Ġunju De Giorgio għat-tielet persuna li tressaq il-qorti brabta ma' dan il-każ. U wieġeb mhux ħati bil-Maġistrat Claire Staffraġ Zammit tagħtu l-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' €1000 u garanzija personali ta' €10,000. Antonio Briffa ta' 41 sena u li jaħdem ta' delivery man inħeles mill-akkużi ta' frodi fuq kumpanija tal-ikel. Il-każ imur lura l-2009 meta Briffa ġie akkużat li froda lil din il-kumpanija aktar minn €100,000 u li żied fil-kont prodotti li qatt ma nataw lill-kumpanija tal-ikel. Il-qorti preżeduta mill-Maġistrat Neville Camilleri innutat kif il-prosekuzzjoni naqset milli tipprova l-akkużi fuq firem folot.